Is-suċċess ekonomiku li pajjiżna qed jesperjenza u qed jitpoġġa fuq il-mappa għalih għandu jitfakkar bħala frott ħidma tanġibli. Huwa faċli li jittieħed for granted. Dan kien is-sentiment li bih il-Prim Ministru Joseph Muscat fetaħ id-dialogu li kellu mal-Kamra tal-Kummerċ u diversi msieħba soċjali. Il-Prim Ministru nota li fl-aħħar sena Malta rat waħda mill-iktar rati maġla ta' tkabbir fil-prodott domestiku gross u dan kien frott investiment li kien attirat lejn pajjiż b'sistema demokratika u legali stabbli. Dwar il-linja nazzjonali tal-ajru l-Air Malta saħaq li kwalunkwe deċiżjoni tal-kumpanija ma tistax tittieħed f'iżolament għaliex ħafna negozju u setturi lokali jiddependu mill-influss turistiku. Dwar il-paga minima l-Prim Ministru reġa' għamel il-pożizzjoni tiegħu ċara. Iż-żieda s'issa l-min qiegħed fuq il-paga minima ma impattant bl-ebda mod il-negozji jew lill-imsieħba soċjali. Iżda biex titwitta triq il-qudiem għandu jkun hemm qbil unanimu bejn l-imsieħba soċjali propju dwar kif tista' tiżdied il-paga minima. Jekk dan ma jsirx, jerġa' jintervjeni l-Gvern. Il-President tal-Kamra tal-Kummerċ Anton Borġ fassal diskorsu madwar il-bżonn li n-negozji Maltin iżommu saqajhom mal-art fid-dawl li Malta minkejja tkabbir li qed tesperjenza xorta hija vulnerabbli għal avvenimenti xokkanti fl-ekonomija dinija. Saħaq li l-iktar ħaġa importanti hija l-kompetittività u d-dialogu kontinwu mal-Gvern, kif il-fatt diġà qed ikun hawn.